Rapport tal-Konvenzjoni ta' Istanbul juri biċċar li 30% biss tal-vittmi ta' vjolenza domestika jirrapportaw l-aktar inċidenti serji lill-pulizija. Dan qalu l-kelliem għall-oppożizzjoni dwar il-faqar Ivan Bartolo waqt il-konferenza informattiva Ajta Moħbija organizzata mill-Forum Malti kontra l-faqar f'dan l-Ewropa, il-Belt Valletta. Il-forum jikkoordina u jagħti sosten lil 14 l-organizzazzjoni li jaħdmu ma' dawk esklużi soċjalment u foqra, partikolarment dawk bla xogħol, pensjonanti u single parents. Mill-esperjenza tiegħu fis-settur, Bartolo fid-diskors konklusiv qal li l-vjolenza domestika taffettwa b'mod negattiv il-qagħda finanzjarja tal-vittmi għax jibżgħu joħorġu jaħdmu jew saħansitra jiġu umiljati jaħdmu u abbużati sesswalment. Fost l-abbużi psikoloġiċi li iltaqa' magħhom fil-karriera kien hemm l-intimidazzjoni, it-tajjir, l-umiljazzjoni, nuqqas ta' fiduċja fil-persuna, il-ħtija mitfuqa fuq il-vittma ntortament u li l-abbużati jiġu esklużi mill-familja, l-ħbieb u s-soċjetà. U appella lil pulizija biex jieħdu rapporti ta' vjolenza domestika b'serjetà kbira meta jonqsu milli jieħdu din l-azzjoni il-vittmi jbatu għax jisfaw bla protezzjoni. Il-vittmi jażlu l-eħfef triq li jibqgħu sikta sforzi l-biża' u bekk jibqgħu fil-kontroll ta' dawk li abbużawhom. Filwaqt li rat ħajr lil professjonisti u dawk kollha li jaħdmu fis-settur tax-xogħol imprezzabbli tagħhom ma' dawn il-vittmi, Ivan Bartolo saħaq fuq l-obbligu tal-Istat li joħloq kuxjenza u jżid l-arfien. Ejja inkomplu inwassu dan il-messaġġ u l-informazzjoni utli li kien hawn anke f'dan is-seminar fil-pubbliku hemm barra anke nużaw il-medja, mhux biss imma nagħmel appell lil dawk li forsi jħossuhom illi huma stess aggressuri lil dawk l-irġiel b'mod speċjali. L-appell tiegħi huwa illi min iħossu daqshekk diffiċli u ġo fih, apparti li jieħu l-għajnuna li għandu bżonn, imma ikun pionier biex din il-problema li għandna nsolvuha flimkien.